inti lest tgħaddi minn żmien ta' prova? Ġesù kellu jgħaddi minn żmien ta' prova u tiġrib fil-bidu tal-ministeru pubbliku tiegħu. Il-kelma tempt bl-Ingliż normalment tfisser li tiġi imħajjar twettaq dnub. Il-kelma fl-Iskrittura hawn tfisser prova fis-sens ta' meta wieħed jiġi ippruvat u ippurifikat biex joħroġ jekk hux ippreparat għal ħidma li hu msejjaħ iwettaq jew le. Aħna ngħaddu il-piloti minn titjira bi prova biex naraw jekk humiex imħejjija sew biex itajru ajruplan. Bl-istess mod, Alla jgħaddi l-qaddejja tiegħu mill-prova biex jara jekk humiex lesti jew le li jiġu użati minnu għal ġid tal-oħrajn. Alla ġarrab lil Abram biex hu jagħti prova tal-fidi tiegħu. Ġesù ma kienx l-eċċezzjoni għal dan it-tip ta' provi. Satana jibqa' jagħmel ħiltu kollha biex iħajjarna nażlu r-rieda tagħna fuq dik ta' Alla. Jekk ma jkunx jista' jħajjarna biex inwettqu dnub, anki dak gravi, huwa mbagħad jipprova jwassalna biex nażlu dawk l-għażliet li eventwalment iwassluna biex nitbiedu minn dak li Alla irid minna. Ġesù kien imġarrab bħalna u reba fuq it-tiġrib mhux bil-qawwa umana tiegħu imma bil-grazzja u l-qawwa li taħ missieru. Kellu jħalli r-rieda tiegħu biex iwettaq dik ta' Alla l-missier. U irnexxielu għax rid joġob lill-missieru u fdaħ li kien se jagħtih il-qawwa biex jirbaħ fuq l-ostakli li jitfaċċaw fi triqtu. Il-mulej jagħti lilna wkoll l-Ispirtu Santu biex ikun il-qawwa u l-gwida tagħna u dak li jkun slana fit-tiġrib u l-prova. Meta aħna bruħ safja nirċievu lil Ġesù fit-qarbin imqaddes, huwa Alla nnifsu li jsostnina u jqawwina bil-preżenza divina tiegħu. Mistednin ukoll biex nirrikorru għand Omna Marija li bħala Om tiddefendina, tħarisna u tqawwina bit-talb tagħha biex aħna nibqgħu imħarsa u ma naqgħux għat-tentazzjonijiet tax-xitan. Alla dejjem lest biex jagħtina dak li għandna bżonn biex ngħixu fit-triq tiegħu tal-imħabba u tas-sewwa. U inti tfittex il-għajnuniet li jixtieq jagħtik il-mulej biex tkun tista' tgħix fit-triqatu bil-qawwa u l-għajnuna meħtieġa. Mulej, kemtek iħajja tagħti l-ħajja u tnissel il-ferħ vera, ngħix bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek. O Marija, Om qawwija, itlob miegħi biex inħalli l-ruħi tigwadanja mill-benefiċċji tas-sagramenti li l-Knisja toffrili. Għamel ukoll li jiena nafda fik u nirrikorri għandek bit-talba tant tal-qalbek tar-Rużarju. Amen.